Waqt li wara l-pubblikazzjoni tar-rapport ta' Moody dwar pajjizna, Lawrence Gonzi qal li wasib għammixi kif mexa fl-aħħar 3 snin u nofs għax skont huwa bekk biss jista' jkun hemm tkabbir ekonomiku mhux tal-istess opinjoni huwa id-Deputat Nazzjonalista Pierre Farrugia. F'ittra fil-Gazzetta The Times, Farrugia qal li huwa fl-aħħar snin kemm meta kien President tal-Partit Nazzjonalista u anki issa li huwa Deputat Nazzjonalista minn dejjem tkellem bl-aktar mod ċar. B'referenza ċara l-konverzazzjoni li l-Prim Ministru kellu mal-Ambaxxata Amerikana dwar in-nuqqas ta' kwalità tal-membri parlamentari nazzjonalisti, Pierre Farrugia qal li mhux ċert jekk hux għaliex għandu t-talent iżda huwa ilu snin sħaħ jagħmel it-twissijiet tiegħu li iżda waqgħu fuq widnejn turux. Qal li żmien li jintużaw relazzjonijiet pubbliċi biex titpinġa stampa mhux reali spiċċa. F'messaġġ ċar lill-Prim Ministru f'The Times, Pierre Farrugia kiteb li l-politiċi fl-ugħla livelli jibqgħu ma jagħtux każ tar-realtà ta' madwarna jkunu jridu jġorru huma l-ħtija ta' dak li jiġri. Dak li kiteb id-Deputat Nazzjonalista jikkontrasta ħafna mad-dikjarazzjonijiet ta' Lawrence Gonzi li minkejja l-opinjoni negattiva ta' Moody dwar l-ekonomija u l-finanzi ta' pajjiżna baqa' jsostni li l-Gvern li jmexxi huwa ġab l-ogħla tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u li jinsab ottimist li għal dak li huwa deficit se nkunu mal-aqwa pajjiżi fl-Unjoni Ewropea kollha.